Min 315 rakkomandazzjoni li għamel l-Awditur Ġenerali l-Servizz Pubbliku ġew implementati 90%. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet illi mexxa s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar u jagħti rendi kont tal-azzjoni l-uffiċċju tiegħu ħa dwar ir-rapport mill-Awditur Ġenerali fosthom dwar kontijiet pubbliċi. Dawn il-figuri illi nħarġu mill-Awditur Ġenerali wkoll jaqblu perfettament mal-ċifri illi qed jagħti s-Servizz Pubbliku fil-pubblikazzjoni annwali tiegħu dwar l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet. Joħos l-obbligu li l-ħidma tiegħu jurija b'mod b'saħħtu, jurija b'mod dirett, jurija b'mod bil-figuri. Inħallu l-figuri jitkellmu biex juru l-ħidma tas-Servizz Pubbliku kif qed tmur għall-aħjar minn sena l-oħra. F'daw l-aħħar tliet snin, per eżempju, rajna anke r-rata ta' implementazzjoni tiela fejn tidħol l-ennej u dak kif isel l-istrutturi daħlu f'posthom. Tliet snin ilu konna 78%, 78%, is-sena l-oħra konna 80%, dis-sena aħna 90%. Din hija s-sitt pubblikazzjoni ta' dan it-tip, u l-kap taċ-ċivil fisser kif l-uffiċċju tiegħu impenjat jagħti dan ir-rendikont tal-ħidma fid-diversi sferi tiegħu. Kutajjar sema wkoll kif dan l-impennu rifless ukoll fid-dokument li jippubblika kull sena dwar kemm ġew implementati l-miżuri tal-budget. Mistoqsi għalfejn huwa kruċjali għalih li s-Servizz Pubbliku iżomm din ir-reputazzjoni, Kutajjar għal hinnhekk. Kruċjali l-ewwel ħaġa turi li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu għax qed tagħti kasom ir-rakkomandazzjonijiet li jkunu qed isiru. Meta qed nitkellmu fuq 315 ir-rakkomandazzjoni li minnhom wettaqna 90%, dak qed tgħid ħafna. U pubblikazzjoni li fuq kollox mhix l-unika waħda li nagħmlu, nagħtu rendikont pereżempju ftit ilu tajna rendikont ta' twettiq tal-baġit fejn ukoll kellna persentaġġ ta' twettiq minkejja ċ-ċirkustanzi li qed ngħixu fihom illum.